Grazzi, Ministru, li ġejtu tismana. Minissa niddiskuti miegħek għax il-problemi li hemm kemm il-darba għedni jomlok. Ħan uħroġ bi 3 mistoqsijiet u nixtieq li sal-aħħar tal-programm tkun tajtni risposta għalihom u tkun wetni li ħadd tagħmel xi ħaġa fuqhom. L-ewwel ħaġa, għandna pajjiż li huwa l-iktar pajjiż fid-dinja li hemm karozzi għal kull adult li hemm fil-pajjiż. L-iktar pajjiż fl-Ewropa li hemm mart ta' azma u pollution fl-arja. Meta toħroġ fi triq ħlif illegalitajiet, bankini mandra, bankini ma tistax timxi fuqhom, u periklu ma tarax, speċjalment għal dawk in-nies li mhumiex qegħdin fil-karozza. Min għandu karozza għandu l-opportunità li ħafna minn dan il-periklu jevitah. Min mhuwiex fil-karozza bħal min ma jsuqx għax huwa xieħ, għax huwa anzjan, għax huwa tifel, jinsab ħabsi f'daru. Nixtieqek din hija l-ewwel mistoqsija li twedni li tagħmililna konnessjoni minn tarfa l-ieħor għall pajjiż biex min m'għandux karozza jista' jivvjaġġa, li jimxi fuq il-bankina b'mod sikur, li jkun hemm bankina kullimkien. U qed ngħid kullimkien għax jekk toħroġ passiġġata f'kull lokalità, ħafna mill-lokalitajiet ma ssibx bankina jew ma ssibx bankina li tista' timxi fuqha. U li ikun hemm konnessjoni għal min jista' jivvjaġġa bir-rota. It-tieni ħaġa, naraw ħafna billboards, ninsab ċerta li hemm flejjes kbar li qed jintefqu f'dawn il-billboards. Nissuġġerilek li dawn il-flus li qed jintefqu fil-billboards minflok jintefqu fl-edukazzjoni, jintefqu fl-infurzar. L-aħħar waħda, Michel. Ibqa' għaddejja. Il-mistoqsija hija twedni li sal-aħħar tas-sena ikun hemm infurzar bis-serjetà ħalli jiena meta noħroġ mid-dar. U nota. Ministru, meta noħroġ mid-dar jien irrid immur lura u nara lil ulidi. Twedni li sal-aħħar tas-sena ikun hemm infurzar biex ma narax iktar sewwieqa bil-mobile f'idejhom, ma narax iktar sewwieqa. Ok, grazzi ħafna. Michel, ma nafx hawnx Michel Grech. Ma narax iktar sewwieqa li jipparkjaw bla doċċ biex jixru l-pastizzi quddiem l-asta tal-pulizija. Ok, ftemna, ħaj rispondi. Ma narax iktar sewwieqa li meta nkellimhom għax jiena hemm ħajti fin-nofs u jekk ħammut jien ħanaffettwa familja sieħa, meta nkellimhom joħorġu għalija. U m'għandix il-forza tal-liġi li tipproteġini. Ok, weġiba Ministru għax għamlet mistoqsijiet. Jekk jogħġbok. Le, ma tistax, skużani, Michel, issa tlieta għamilthom it-tlieta. Minuta, m'għandix, ġifieri minħabba fik xi ħadd mhux ħajistaqsi. Il-karreġġati tar-roti li għamilt il-ġodda, in-nies tiegħek li jaħdmu miegħek li jagħmluhom, lesti joħorġu fuqhom, lesti jippruvawhom huma. Thank you. Ok, weġiba Ministru, weġiba. Naħseb ħafna mill-kummenti li għamlet Michel huma rimarki validi, huma rimarki illi s-sewwieqa u kellek ix-xorti tagħmlu fuq wieħed mill-iżjed programmi popolari u allura hemm ħafna sewwieqa qed jarawk illi għandhom jifhmu x'inhi s-sitwazzjoni ta' min bħalek jagħżel illi jirkeb ir-rota flok karozza u jivvjaġġa. U din hija xi ħaġa responsabilità kollettiva. Rigward l-infrastruttura segregata speċjalment għall-ċiklisti ser inkomplu nagħmlu kif għamilna f'Taċċawsli kif għamilna f'postijiet oħrajn. Li jiena nibqa' sorpriż illi qed tistaqsini biex nagħmel kurutur minn naħa ta' fuq sa naħa t'isfel tal-pajjiż għaċ-ċiklisti. U mbagħad bħal iva ippermetti li ftit. Ħajamilha. Ok, all right, ok. Jani sikura, qatt ma saqsejnik biex tagħmlilna segregated bike lane minna ħall-oħra l-Malta. L-ebda pajjiż ma teżisti dik. Konnessjoni sikura li jien meta noħroġ mid-dar nerġa' lura qawwija u sieħa. Ok. All right, Ministru. Grazzi tal-ispjega u allura ir-realizmu tal-isfidi li għandna, inkluż id-diffikultajiet li kont se nsaqsija sal-lum għadni ma fimx kif meta qed nipproponu illi jkun hemm rotta segregata
mill-imrieħel sarrabat fil-proġett ta' CentralLink, il-bag li ma jirrappreżentawx iċ-ċiklisti kollha tal-pajjiż, jirrappreżentaw ammont importanti ta' ċiklisti fil-pajjiż, oġġezzjona wkoll għal dan il-proġett. Nixtieq illi nifhem aħjar għal xiex oġġezzjonajtu għal dak il-proġett. Okay.